Ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna sal-oħra kienet ferm inqas minn 20 sena ilu għal dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa waqt li kienet tiġi intervistat fil-programm Extra fuq xandir nazzjonali ftit qabel jalaq 5 snin f'dan l-irwol. Il-Kummissarju qal li 20 sena ilu kien hemm 46 rejat għal kull 100,000 persuna, waqt li sal-oħra din niżlet għal 30 rejat għal kull 100,000 persuna u tenna l-fiduċja fil-korp tal-Pulizija fl-aħħar snin żdiedet sew u din telet għal 90% fost il-poplu Malti. Fil-programm ġew diskussi wkoll attakki li jsiru ta' sikwit mill-Aqd Repubblika fil-konfront tiegħu sa minn qabel inħatar fir-wol wara sejħa pubblika u evalwazzjoni minn kumitat apposta. Kemm jien il-Kummissarju jien qatt ma bdiet inkjesta maġisterjali għaliex b'xi mod jew ieħor il-Korp tal-Pulizija dawwar wiċċu naħa oħra. Ma rridx investiga jew naqas billi jinvestiga. Intqal kif l-infurzar qed iwassal biex naqsu l-inċidenti fit-toroq, hawnhekk il-Kummissarju Gaffa ħabbar kif il-korp għadda proposti lill-Gvern biex fi żmien li ġej jibda jsir test għad droga simili għal dak tax-xorb alkoħoliku. Għaddejna numru ta' proposti lill-Ministru tal-Intern biex fost oħrajn nintroduċu il-roadside drug testing. Tajjeb issa illum it-teknoloġija ta' roadside drug testing mhijiex fl-istess livelli bħalma huma l-alkohol test, il-breathalyzer test, u allura jkollok bżonn tagħmel il-roadside test u jkollok bżonn confirmatory test, tajjeb li jikkonferma dak.